it-tnejn tas-sitt ġimgħa matul is-sena, sena 2. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 8, versi minn 11 sa 13. F'dak iż-żmien ġew il-Fariżej u bdew iħaqquha ma' Ġesu u biex iġarbuh talbuh sinjal mis-sema. U tnejja tnejjida fih innifsu u qal: għalfejn irid sinjal dan in-nisel? Tassew ngħidilkom, ebda sinjal ma jingħatalu dan in-nisel. U telaqhom, reġa' tela' fuq id-dgħajsa u mar ix-xatt l-ieħor. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kemm int kapaċi taqra s-sinjali taż-żminijiet? In-nies ta' żmien Ġesu kienu jistennew li l-miġja tal-Messija kienet se tiġi mwettqa b'sinjali u weġubijiet sopranaturali. Il-Messiji foloz għamlu stqarrijiet kbar biex jattiraw ħafna dixxipli. Ġesu kien jaf il-qlub ta' dawk li resqu lejh biex ġarbuh. Kienu iżjed interessati f'sinjali u f'fenomeni milli kienu fil-kelma ta' Alla. Xmun kien ipprofetizza fit-twelid ta' Ġesu li hu kien iddestinat għal waqa' u l-qawmin ta' ħafna f'Iżrael u li kellu jkun sinjal li meruh biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija ta' ħafna. Dan insibuh f'Luqa kapitlu 2 versi minn 34 sa 35. Ġesu ma tom l-ebda sinjal ħlief lilu nnifsu u l-prova aħarija tad-divinità tiegħu meta qam mill-imwiet. Il-mulej jurina lilu nnifsu b'ħafna modi, bil-kelma tiegħu u fl-Ewkaristija, kif ukoll permezz tal-Knisja, il-ġisem mistiku tiegħu, permezz tal-ħolqien u taċ-ċirkustanzi fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Jekk infittxu l-mulej, nistgħu inserħu rasna li hu se jagħtina kull m'għandna bżonn biex nagħmlu r-rieda tiegħu. Fuq kollox, il-mulej jassigurana mill-preżenza tiegħu u mill-weda li qatt ma jitlaqna. Fil-ktieb ta' talb ta' Santa Teresa ta' Avila instab miktub dan il-kliem: tħallixi taqlek, tħallixi beżżek, kollox jgħaddi, Alla biss jibqa', ma jinbidilx. Bil-paċenzja tikseb kull ma taħdem għalih. Min għandu l-Alla ma jonqsu xejn, Alla waħdu kollox. U għalik, Alla huwa kollox. Mulej, ibdel lil qalbi u lil ħajti ħalli ngħix miegħek b'mod sħiħ. Enni nażel dak li huwa is-sewwa u naħra f'kull okkażjoni tad-dnub. Marija, Om tiegħi tas-sema, enni ma norbotx qalbi mal-affarijiet ta' din id-dinja li jżommuni milli nista' nkun il-kun kollu inħobb u nservi lil Alla b'qalb sħiħa. Amen.